Is-Sibt ġie mħabbar li l-Papa Franġisku mistenni jżur pajjiżna fil-31 ta' Mejju li ġej fil-festa tal-Pentekoste fl-ewwel żjara tiegħu fil-Gżejjer Maltin. L-aħbar kienet żvelata mix-xandir tal-Istat u anke mix-xandir tal-Knisja wara li tmexxija tal-Vatikan jidher l-infurmat bi żjara lil gvern u lill-Knisja f'Malta wara diversi stidniet li saru mill-Knisja f'Malta sabiex il-Papa iżur il-Gżejjer Maltin. Huwa mifhum però li d-dettalji ta' żjara ser ikunu qed jiġu konfermati fil-jiem li ġejjin aktarx waqt iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi fil-festa ta' San Pawl. Wara diversi stidniet li saru f'Settembru li għadda, il-President ta' Malta George Vella ġeddet l-istedina biex il-kap tal-Knisja Kattolika iżur pajjiżna. Il-Papa Franġisku mill-Arġentina huwa l-266 Papa fl-istorja tal-Knisja Kattolika u se jkun ukoll it-tielet Papa li żar il-Gżejjer Maltin wara l-Papa Giovanni Paolo II u l-Papa Benedittu XVI. La darba seħħ din ser tkun ir-raba' żjara uffiċjali ta' Papa f'pajjiżna li kollha nsertaw fl-aħħar 30 sena. L-ewwel żjara kienet waħda pastorali mill-Papa Giovanni Paolo II bejn il-25 u 27 ta' Mejju 1990. L-istess Papa f'pellegrinaġġ Pawlin żar il-Greċja, is-Sirja u fl-aħħar Malta bejn it-8 u 9 ta' Mejju 2001. F'din l-istess żjara waqt qudiesa fuq il-Fosos għamel bejati lil Dun George Preka, Nazio Falzon u Adeodata Pisani. L-aktar żjara reċenti kienet mill-Papa Benedittu XVI fi 17 u 18 ta' April tal-2010. Minkejja li żjarat uffiċjali sa issa huma tlieta, ftit jafu li ftit xhur biss wara l-ewwel żjara tal-Papa Giovanni Paolo II fl-1990, dan l-istess Papa kien reġa' spiċċa fil-Gżejjer Maltin u sejjer lejn it-Tanzanija wara li l-ajruplan li kien fuqu kellu jagħmel waqfa qasira ta' madwar 30 minuta fl-ajruport ta' Malta minħabba raġunijiet tekniċi. Dakinhar il-Papa lanqas biss niżel minn fuq l-ajruplan, imma minflok kienu telgħu jagħtuh merħba u jitkellmu miegħu l-Arċisqof ta' Malta Giuseppe Merċieqa, l-Isqof ta' Għawdex Nicole Kawki, il-President Censu Tabone, il-Prim Ministru Edi Fenekadami u l-Viċi Prim Ministru ta' dak iż-żmien Guido De Marco. Qabel ma ħalla pajjiżna l-Papa kien ħareġ fit-taraġġ tal-ajruplan u sellem lil dawk kollha li kienu qed isegwu. Il-kapijiet tal-Knisja Kattolika dejjem intlaqgħu tajjeb mill-Maltin bil-poplu Malti jinġabar sabiex jilqa' bidejh miftuħa lil kap ta' reliġjon ta' pajjiżna hekk kif inhu rikonoxxut mill-Kostituzzjoni ta' Malta. U għal darb'oħra huwa mistenni lil poplu Malti bi ħġaru jilqa' lil Papa Franġisku fl-ewwel żjara tiegħu f'Malta.